F'żoni rurali fir-raħal pittoresk tal-Qrendi ġew investiti 600,000 euro f'toroq li jlaħqu kważi 2 kilometri. Dan l-investiment huwa maħsub li jtejjeb l-aċċessibilità ta' dawn iż-żoni, speċjalment għal residenti, ċiklisti u bdiewa. Il-Ministru għall-Infrastrutturi jinborġ għal investimenti bħal dawn huma ta' benefiċċju dirett għas-settur agrikolu u x-xogħol mixi ġmielu hekk kif lestew proġetti f'aktar minn 500 triq. Qed nagħtu importanza x'qed jgħidulna il-kunsilli, is-sindki, x'qed jgħidulna l-bdiewa, ir-residenti f'dawn iż-żoni rurali, għaliex dawn jagħtu aċċessibilità aħjar għal min jaħdem u jgħix fiż-żoni rurali, imma ħafna drabi wkoll iservu għal meta wieħed irid konnettività alternattiva bejn l-irħula ħafna drabi. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzot-Soppardi stqar li dawn il-proġetti huma biss parti minn investiment akbar li jolqod mod dirett it-toroq agrikoli. F'toroq rurali ġew investiti 17 miljun euro ta' fondi tal-Unjoni Ewropea. Permezz ta' dawn il-fondi komplejna namlu aċċess aħjar għal bdiewa kif ukoll aċċess aħjar f'dawn it-tip ta' toroq li huwa investiment importanti b'mod partikolari għas-settur agrikolu. Is-Sindku tal-Qrendi spjega li dan l-investiment huwa ta' benefiċċju mhux biss għar residenti imma wkoll għal ħafna turisti li jgħaddu minn dawn it-toroq biex iżuru siti bħal Ħaġar Qim, Arlabsi u Wied iż-Żurrieq.